Waqt intervista li saritlu fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wiegħed li se tkompli l-ħidma tiegħu biex jassigura li l-poplu Malti Wawċi ma jibqax ibatu nuqqas ta' pjanar mill-gvern ta' Roberta Bela. Illum qegħdin insofru il-konsegwenzi tan-nuqqas ta' pjanar. Qed insofru l-konsegwenzi tal-isparpaljar tal-flus tal-poplu. Qegħdin insofru l-konsegwenzi tal-flus miljuni li ntefqu fil-korruzzjoni u ma ntefqux biex ninvestu għal-pajjiż għalik li qed tisma'. Bernard Grech qal li dawk membri fih dan il-Gvern Laburista mhumiex verament iħossu minn dak li l-poplu Malti Wawċi għaddejjin minnu. Roberta Bela u sħabu li mhumiex qegħdin iħossu il-pols tal-poplu. Roberta Bela u sħabu mhux qed jisimgħu it-twerżieq li qed iwerzaq il-poplu. U m'hemm xejn għar milli jkollok Prim Ministru, milli jkollok partit fil-gvern illi qiegħed jinjora għal kollox dak li qegħdin jħossu, dak li qegħdin jgħixu, is-sofferenzi li qegħdin iħossu n-nies. Dan fil-waqt li fankar kif il-qtuħ ta' dawn ġie esperjenzat ukoll fl-isptarijiet ta' pajjiżna. Wara li taw 400 miljun lill-Stewart u lill-Vitals, dawn nanqas biċċa investiment f'generator sura għall-isptar ġenerali ta' Għawdex. Qed tara kif bil-korruzzjoni tħallas int. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-ħidma u s-sapport ta' xhur sħaħ mill-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Roberta Bela minflok għażel li għadda dawn l-istess xhur u webbes rasu sakemm kellu jċedi u jagħmel U-turn. Huma simbolu ta' żewġ persuni illi ma jistawx jaċċettaw l-status quo. U iktar ma jkonna minnhom dawn in-nies, iktar dan il-pajjiż joħroġ mill-ħofra illi Roberta Bela taħlu fih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li rajna għaqda nazzjonali li qatt ma rajna bħala qabel. Għaqda nazzjonali li se jassigura li ma tiġix imkisra minn Roberta Bela u ta' madwaru. Għaqda nazzjonali ta' Maltin u Wawċin, Laburisti, nazzjonalisti u mingħajr partit, illi minkejja da kollu qed jagħmel Roberta Bela ma jridux li Roberta Bela jibqa' jimxi b'dan il-mod. Li Roberta Bela jien ngħidu l-aħħar kelma, mhux ser inħallik, mhux ser inħalluk, tkisser din l-għaqda ta' nies across party illi qed tingħaqad kontrik għaliex trid issalva lil dal-pajjiż. Bernard Grech fakkar ukoll dwar l-għafsa tal-għolli tal-ħajja li qed tkompli tippersisti bi gvern ta' Roberta Bela li qed ikompli jitfaħħa taħt it-tapit. Kull min jgħix pajjiżna qed iħoss l-għafsa tal-għolli tal-ħajja. Aw ħafna nies li qegħdin ibatu, aw ħafna nies illi mhux qegħdin jaraw soluzzjoni sfortunatament minħabba propju illi Roberta Bela mhux qed jagħmel xejn dwar din l-ixu. Roberta Bela hawnhekk falla wkoll. Wara li fakkar kif Roberta Bela falla l-poplu Malti Wawċi f'kull settur, b'mod speċjali dawk is-setturi l-iktar importanti, Bernard Grech wiegħed li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista misset jieqaf hawn. Żgur illi rridu l-ekonomija tagħna inkomplu nsaħħu is-setturi varji li bnejna meta konna fil-gvern. Li llum għadhom jagħtu l-frott. Mhux ser nibqgħu nibbażaw l-ekonomija tagħna fuq l-importazzjoni biss ta' cheap labor. Mhux ser nibqgħu len ġibu 30, 35, 40 elf ruħ fis-sena biex l-ekonomija tikber. Aħna nafu mod ieħor kif inkabru l-ekonomija u dan determinati illi namluh. Chris Simmamo għal Net News.